Il-ħidma imprezzabbli u l-impenn erojku tat-tobba u l-infermiera qed jissarfu f'riżultati eċċellenti fil-ġlieda kontra dan l-għadu li ma jidirx. Is-sagrifiċċji li qed jagħmel il-poplu Malti billi jimxi mal-pariri tas-Supritendent tas-Saħħa l-Għawdxin qed jimlina b'kuraġġ u tama li kemm jista' jkun malajr nirbħu din il-ġlieda. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista l-Għawdxin waqt intervista li saritlu il-ħadd filgħodu. l-Għawdxin qal il-Partit Nazzjonalista dejjem ta' il-kontribut u l-proposti tiegħu f'din l-emerġenza nazzjonali. Fuq il-kwistjoni tal-beħ tal-isptarijiet, l-Għawdxin saħaq li meta l-Partit Nazzjonalista jkun fil-Gvern, il-kuntratt ma' Stewart jiġi kanċellat minnu fih fejn l-isptarijiet jerġgħu jingħataw lura għand il-poplu. Dak il-kuntratt inwaqqawh u kull min kien involut biex rabat il-poplu Malti u Għawdxin aħna rridu naraw illi ħallas il-konsekwenzi ta' emilu. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll dwar il-100,000 ħaddiem li s'issa għadhom ma nataw ebda għajnuna minħabba li l-post tax-xogħol tagħhom spiċċa ntlaqat minn din il-kriżi tal-COVID-19. L-Għawdxin saħaq fuq l-importanza li rridu ngħaddu minn dan il-perjodu billi nibqgħu f'wiċċ l-ilma, speċjalment fis-settur tan-negozju u l-kummerċ f'pajjiżna. Għalhekk appella lill-Prim Ministru Robert Abela jgħidilna kif se jagħmel biex jgħin lil kull persuna ħalli ħadd ma jibqa' lura. Kulħadd huwa persuna, kulħadd huwa man, kulħadd huwa individwu u minflok joqgħod jgħidilna fuq iċ-ċifri tas-surplus u tad-deficit jgħidilna kif ħajamel fil-100 ġurnata li ġejjin illi nibdew naraw illi kull persuna ma tibqax lura, kull persuna hija importanti, kull persuna għandu għajnuna ħalli ħadd ma jibqa' waħdu f'pajjiżna. Sa mill-bidu nett, il-Partit Nazzjonalista qal li hemm bżonn nibdew inħarsu lejn post-COVID recovery plan fejn flimkien irridu nippjanaw it-triq lura lejn in-normalità, normalità li tista' tkun differenti minn kif nafuha. Aħna tlabna għal konverġenza nazzjonali u ċoħe nsibu modi bħala pajjiż sħiħ, gvern, oppożizzjoni, stakeholders, dawk li ħadmu, il-unions, il-ħaddiema, illi flimkien nippjanaw it-triq lura u ħanuża l-kelma b'attenzjoni għan-normalità. Għax il-normalità mhux neċessarjament huwa li morru lura kif konna, imma n-opportunità unika illi nittransformaw dak li għaddejna minnu bl-esperjenzi kollha għal xi ħaġa aħjar. l-Għawdxin saħaq fuq l-importanza li jkollna circular economy fejn kollox jibda jdur madwar l-ambjent, fiċ-ċentru ta' kollox ikollok il-bniedem, il-familja. Ikollna aktar ħin biex ingawdu mal-familji tagħna u jkollna fejn ingawdu dak il-ħin u jkollna spazji miftuħa, jkollna ambjent aħjar, ikollna fejn it-tfal tagħna jistgħu jimirħu u nbidlu l-kunċett kollu u allura għażla ekonomika ta' dak li jsejjaħ circular economy. Fuq il-kwistjoni tal-immigranti, l-Għawdxin qal li għandna nsalvaw il-ħajjiet tan-nies jekk dan ma jsirx inkunu tlifna l-umanità tagħna l-Maltin u appella għal iktar solidarjetà u għajnuna mill-Unjoni Ewropea. Ejja nagħmluha flimkien. Ejja morru flimkien b'saħħa l-Unjoni Ewropea ħalli nġibu dak li huwa l-aħjar pajjiżna. Marija Franca Lanza, għan Net News.